Kmin il-ħadd wara nofsinhar il-ħabta tas-sija 20 nirien ħakmu bitħa fiż-żona industrijali ta' Kordin li fiha kien hemm numru ta' trakkijiet dajjes u tajers. Bir-riżultat ta' dan daħna kbira sewda ħakmet l-akwati tant li kienet viżibbli minn numru ta' rħula madwar Malta. Fuq il-post issejħu l-pumpiera mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili sabiex jitfu n-nirien. Waqt din l-operazzjoni kien hemm 25 pumpier u 3 uffiċjali kif ukoll intużaw 10 vetturi ta' tifi tan-nar fosthom bowsers tal-ilma, foam tender u snorkel li tintuża f'nirien industrijali. Dan flimkien ma' turntable ladder. Il-Pulizija u tim mediku mill-Isptar Mater Dei jmexxi mit-tabib tal-emerġenza Jonathan Joslin issejħu fuq il-post sabiex jassistu lil pumpiera f'każ ta' bżonn kif ħadmu f'kundizzjonijiet perikolużi. Fil-fatt fuq il-post bdew jinstemaw numru ta' splużjonijiet żgħar b'xorti tajba ħadd ma weġġa' f'dan il-każ. Fuq il-post mar ukoll numru ta' ħaddiema ta' numru ta' fabbriki li hemm madwar iż-żona kif bdew jaħsbu li kienet il-fabbrika fejn jaħdmu huma li kienet ħadet in-nar. Fost dawn kien hemm uħud li jaħdmu fil-fabbrika Karta Converter li kienet inħakmet minn nirien ftit tal-ġimgħat ilu. Il-membri tal-Protezzjoni Ċivili tajru drone fuq iż-żona maħkuma minn nirien sabiex jifhmu aħjar kif kien qed jinfirex in-nar. Id-daħna u n-nirien baqgħu jippersistu anke minħabba żjud u materjali li qabad. Iżda l-ħaddiema tat-tifi tan-nar ikkontrollaw in-nirien f'inqas minn satejn. B'riżultat ta' dan anke d-daħna kbira sewda bdiet tiċċara u tinbidel f'waħda bajdanija malli n-nirien infew kompletament. Madankollu l-pumpiera baqgħu jitfgħu l-ilma biex ixarbu l-madwar sabiex jevitaw milli jerġa' jitkebbes in-nar kawża ta' sħana. It-triq li tagħti għaż-żona industrijali ngħalqet għat-traffiku għal xi ħin minn ħaddiema ta' Transport Malta. Fil-waqt li l-Pulizija permezz tal-paġna tagħha ta' Facebook appellat biex residenti tal-viċinanza jalqu twieqi tad-djar tagħhom bħala prekawzjoni. Il-kawża tan-nirien għadha mhix magħrufa.